Il-ħemda ta' filgħodu viċin l-iskejjel madwar il-pajjiż inkisret meta xi ndaqqu 8 ta' filgħodu bdew jinġabru l-istudenti ħerqana s-sena skolastika ġdida. Aktar minn 55,000 studenti rritornaw lura fuq il-bank tal-iskola. Ħafna mill-istudenti li tkellimna magħhom kienu entużjasti li wara kważi 3 xhur ta' vakanzi se jaffaċċjaw sena xogħol oħra. Noqogħdu attenti, nagħmlu l-tina teacher ix-xogħol tad-dar u nistudjaw. Nagħmlu affarijiet ġodda, nistudjaw affarijiet ġodda tal-year U inti? Naħseb li noqogħdu nagħmlu xi crafts, nieħdu pjaċir, noqogħdu nitalmu affarijiet ġodda li fil-futur nkunu nistgħu nmorru għal ġob li nixtiequ aħna sew. Pjaċir iżjed ma' sħabi, nipprovaw ma niġġildux u naqraw s-soltu. Naqra, nitgħallem, nikteb. Iva, dejjem irridu nistudjaw, noqogħdu bravi. F'dan l-ewwel jum żar il-Middle School tan-Naxxar il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo. Hawnhekk sostna il-miżura tal-liv imħallas biex għalliema jispeċjalizzaw u li kienet imħabbra aktar kmieni din is-sena kienet attwata fl-aħħar xhur. Fil-fatt 18 l-alliem li applikaw u kienu eleġibbli għal din il-miżura kienu offruti is-sabbatical. Hawn il-Ministru sostna kemm il-qasam edukattiv sar ikun speċjalizzat biex jintleħqu kemm jista' jkun studenti. Għall-ewwel darba fil-jiem li ġejjin se jkun offrut programm alternattiv ġdid ta' tagħlim f'numru ta' skejjel sekondarji tal-Istat bl-isem Princess Trust. Programm li kien żviluppat mill-Fondazzjoni ta' Prinċep Karlu fl-Ingilterra għal dawn it-tfal. Se nkunu qed naħdmu magħhom Malta grazzi anke għall-appoġġ kbir li sibna mill-HSBC biex nagħmlu programmi li jilħqu l dawn it-tfal. Tagħlim prattiku, nieħdu ħsieb il-bżonnijiet anke emozjonali tagħhom. Spjega kif l-edukazzjoni fiżika se tkun malma 3 darbit fil-ġimgħa għal kuntrarju ta' darba fil-ġimgħa kif kien isir qabel. Għal din ir-raġuni kienu impjegati 21 għallim ġdid li għadhom kemm jiggradwaw. Fuq kollox il-Ministru enfasizza li l-iskola għandha tiżviluppa ħiliet importanti għal ħajjet l-istudenti. Barra l-attendenza aħna rridu li t-tfal imorru tajjeb l-iskola, jieħdu gost imorru l-iskola u jiżviluppaw. U allura nixtiequ li nagħmlu iżjed sforz biex nilħqu lil dawk it-tfal li bħalissa bil-metodi li għandna, bil-programmi li għandna, maħniex nilħquhom. U għalhekk li matul is-sena d-dieħla li għadha kemm bdiet issa se nkunu qed naraw inizjattivi ġodda